Fl-ewwel kwart ta' din is-sena minn Jannar sa Marzu Malta kellha l-ogħla żieda fis-settur tax-xogħol minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn stħarriġ tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. F'dan il-perjodu msemmi, pajjiżna kellu żieda ta' aktar minn 8% fis-settur tax-xogħol meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. F'din l-istatistika ħareġ li Malta għandha l-akbar żieda fis-settur tax-xogħol fl-Unjoni Ewropea u wara jiġu l-Estonja u l-Irlanda. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll ir-rata ta' pajjiżna tisboq sew ir-rata medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea hekk kif id-differenza hija ta' 6.6%. Din iż-żieda qawwija fis-settur tax-xogħol ġiet irreġistrata minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent ta' bħalissa kawża l-gwerra fl-Ukrajna. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li f'dan l-ewwel kwart tas-sena pajjiżna kellu fost l-akbar tkabbir ekonomiku mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea meta mqabbel mal-ewwel kwart tas-sena qabel. Dan hekk kif Malta kellha tkabbir ta' 2.3% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena qabel. Hawnhekk ir-rata ta' pajjiżna tisboq sew ir-rata medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li hija ta' 1%. Dan ifisser li d-differenza bejn tkabbir ekonomiku f'Malta u l-medja tkabbir fl-Unjoni Ewropea hija ta' 2.2%. Din l-istatistika ħarġet ftit ġimgħat wara li tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea qarrebbija bassar li pajjiżna jkollu fost l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea din is-sena u s-sena d-dieħla.